Il-ħadd il-Papa Franġisku faħħar lill-Papa Ċelestinu V li kien wieħed mill-ftit papiet li reżenja fis-sena 1294 u sejjaħ din id-deċiżjoni bħala omli. Dan waqt żjara li qed jagħmel fil-Belt tal-Akwija, fiċ-ċentru tal-Italja li hija assoċjata ma' dan il-Papa. Il-Kap tal-Knisja Kattolika għal dan hekk kif is-suċċessur ta' Pietru għalkemm il-darba li hekk saħħtu tmur lura huwa jirreżenja minn Kap tal-Knisja Kattolika. Din iż-żjara flimkien ma' affarijiet oħra li ġraw u qed jiġru fis-Santa Sede qed iżidu l-ispekulazzjoni li l-Papa Franġisku dalwaqt iħabbar ir-reżenja tiegħu minn Kap tal-Knisja Kattolika. Dan hekk kif is-Sibt għamel konċistorju li fiha ikkrea 20 kardinal ġdid u mit-tnejn se jibdew diskussjonijiet dwar kostituzzjoni ġdida għall-Vatikan. Għal dawn l-aħħar xhur minn wara l-vjaġġ apostoliku f'Malta, il-Papa Franġisku li għandu 85 sena beda juża siġġu tar-roti u bastun sabiex imur minn post tal ieħor minħabba uġigħ fil-Koptu. Il-predeċessur tiegħu Papa Benedittu 16 kien żar din l-istess belt fiċ-ċentru tal-Italja 4 snin qabel ir-reżenja fl-2013.